Id-devozzjoni lejn il-kwadru tal-Madonna tas-Sokkors Perpetwu ta' fil-bidu tagħha fil-Gżira ta' Kreta. Fis-seklu 15 l-insara ta' Kreta bdew iħabtu wiċċhom mal-persekuzzjoni min-naħa tat-Torok. Il-gwardjan tal-Knisja ta' San Franġisk fil-Ħamrun, Patri Pawl Galja, spjega li f'dan iż-żmien ta' persekuzzjoni, negozjant Malti kellu sem kruċjali biex dan il-kwadru jinżamm u ma jaqax f'idejn it-Torok. Skont tradizzjoni kien negozjant Malti li sentendi kien jaħdem hemmhekk, kien is-settiljat hemmhekk li da taħal u seraqa. Seraqa bl-iskop biex ma taqax taħt it-Torok. U llum il-ġurnata din l-ikona sabet u l-ħaruma qiegħda il-Partit Redentoristi fi Jamerulana fil-Knisja ta' San Alfons. Il-Patrijiet Franġiskani bdew ħidma pastorali fil-Ħamrun fl-1947, 5 snin wara benefattriċi li kellha devozzjoni kbira lejn il-Madonna tas-Sokkors ħalset ikona li saret ruma mill-pittur Marcello Liberati u tagħta bħala donazzjoni lill-Knisja li dak iż-żmien kienet kappella żgħira fi triq Lord Byron. Ma' żmien bdiet id-devozzjoni lejn din ix-xbieħ fil-Ħamrun u fl-1967 ġiet inawgurata u imbirka fil-Knisja l-ġdida tal-Franġiskani. Patri Pawl spjega li nhar l-erba' li ġej f'jum il-festa devozzjonali minn barra l-qudies u d-dilka tal-morda lill-anzjani filgħodu, fil-għaxija se ssir qudiesa u wara pellegrinaġġ fit-toroq tal-madwar. Din is-sena aħna l-istadina nixtiequ nagħmluha b'mod ħafna partikolari. Il-kol kemm aħna nafu kemm hawn nuqqas ta' tranquillità ta' paċi fid-dinja. Ejjew ninġabru nixtiequ hekk nagħmlu l-appell tagħna biex ninġabru n-nies ta' rieda tajba ninġabru madwar dil-lom tagħna biex nitolbu għal paċi fid-dinja tranquillità li tant u tant għandna bżonn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-Gwardjan qal li għan ieħor għal dan il-pellegrinaġġ u bħala talba lill-omm il-Knisja fi żmien meta l-Knisja għaddejja bitħejjija għall-għeluq tas-Sinodu. F'dawn il-jiem se jkun hemm fil-Knisja relikwa pellegrinaġġ tal-Beatu Carlo Acutis li għadu kemm tħabbar li se jiġi ddikjarat qaddis.